Il-pajjiż jinsab xifer il-falliment f'kull settur għaliex dan huwa gvern li jinsab eżawstu għajjien. Għalhekk il-poplu għandu bżonn bidla illi tixraqlu sosna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech matul intervista l-ħadd filgħodu fejn staqsa minnu responsabbli tad-diversi fallimenti li qed naraw fil-pajjiż. Min hu responsabbli? Jekk tara li l-edukazzjoni għandek problema, jekk tara li fis-saħħa għandek problema, jekk tara li fit-toroq għandek problema, jekk tara li fl-elettriku għandek problema, jekk tara li fid-dranaġġ hemm problema, jekk tara li fejn tidħol iż-żamma tal-pajjiż hemm problema, l-indaf hemm problema, x'inhu komuni? Mhux il-gvern. Min hu l-kap tal-gvern? Mhux Roberta Bela. Mela għalhekk għandek bżonn bidla. Brabta ma' tibdil li rrid jagħmel Roberta Bela fil-qasam tal-inkjesti maġisterjali, Bernard Grech sostna li min m'għandux għalfejn jinkwieta m'għandu l-ebda problemi bl-investigazzjonijiet għaliex ma jinsessiblu xejn. Minflok il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq il-Prim Ministru issa jrid iċċaqlaq il-lasti. Bihom Roberta Bela qiegħed jammetti li għandu gvern u qed imexxi gvern ta' kriminali. Għaliex? Għaliex issa wara li għamlu snin jgħidu fejnhom il-provi, wara li provaw jitmejlu kull min inkluż ex-kapji ta' dan il-partit, illi preżentaw inkjesti u provi fil-qorti u llum nafu fejn waslu dawn, issa x'qed jagħmel? Issa qed jipprova jċaqlaq il-lasta. Dan huwa gvern għajjien, gvern li tilef kull interess jekk qatt kellu lejn il-poplu Malti, gvern li jinteressaħ minnu nnifsu tant illi liġi biex iċekkan il-lasta fuq l-inkjesti għaddija f'ġematej, rrit jgħaddija f'ġematej, semmija ġematej u nofsilu u ressaq għal-Parlament 4 ilu. Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista jrid li l-Maltin u l-Awċini kollu modell ekonomiku għejxin ta' kwalità fatt li ilu insisti dwaru tul dawn l-aħħar 4 snin. Kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li Bela kien irredikolah meta ġibidlu l-attenzjoni fuq iż-żieda fil-popolazzjoni. Jiena l-ewwel laqgħa li kellem għall-Prim Ministru kienet fil-Parlament fejn dakinhar fost oħrajn inkondetlu hemm bżonn illi nagħmlu konferenza nazzjonali dwar il-popolazzjoni u l-immigrazzjoni f'pajjiżna biex nifhmu dal-pajjiż fejn sejjer, biex nifhmu dal-pajjiż x'jiflaħ, biex nifhmu x'irridu aħna minn pajjiżna. Dakinhar il-Prim Ministru qalli m'għandix għalfejn, sejrin tajjeb, u kellna 4 snin li fihom il-Gvern baqa' jżejt 20, 30, 40 elf ruħ minn barra l-Unjoni Ewropea kull sena. U kull darba li konna ngħidulu li qed tagħmel pis straordinarju fuq il-poplu Malti, fuq pajjiżna, li l-infrastruttura ħatibda tfalli, li se jkollna diffikultajiet, li n-nies mhux se jkollhom il-kwalità tal-ħajja li jixirqilhom minħabba l-popolazzjoni qed tikber u bqajt ma investejx fl-infrastruttura. Biex issa hemm sistemi ta' drenaġġ traffiku dawl u saħħa li mhux qed ilaħqu settur il ħareġ ċari li flok investow fl-isptarijiet il-flus marru f'dil fraudolenti. Inti tmur l-isptar ma tinqedix, inti tmur il-polikliniku ma tinqedix, u mhux tort ta' min ġie f'pajjiżna biex jaħdem, huwa tort tal-gvern illi ma ippjanax. Intant Bernard Grech saħaq li dan huwa gvern illi jimpika, mhux biss mat-top dan kemm għall-letturi fost oħrajn tal-imkas ta' skapitu mhux biss tal-edukaturi iżda wkoll tal-istudenti. Kap tal-Partit Nazzjonalista insista li hemm studenti illi diġà jafu li se jkollhom jirrepetu s-sena sforz l-aġir tal-gvern. Minħabba l-impika tiegħu lest illi ħalli studenti jirrepetu sena li jbatu li jgħixu fit-tensjoni li ma jkunux jafu fejn qegħdin, li ma jkunux jistgħu jkomplu bil-pjanijiet tagħhom, allura dak ifisser li dan huwa gvern illi verament tilef kull ruħ soċjali jekk qatt kellu lejn il-poplu Malti u Awċi. Huwa saħaq illi dan huwa gvern illi tilef l-awtorità morali, Bela qed jidħol f'punt fejn qed jidħol f'kunflitt ma' kulħadd. Intant Bernard Grech insista li quddiem dan kollu il-poplu mhux se jħallih jagħmel li jrid għall-interessi tiegħu u ta' sħabu. Aħna mhux se nħalluk iċċekken il-lasta għax il-liġi qiegħda hemm mal kulħadd u int u sħabek għandkom l-obbligu li timxu skont il-liġi. Mhux se nħalluk u l-poplu mhux se iħallik. Francesco Catania, Net News.